Ekk imsejħa indipendenti kien b'dan il-mod li l-editur ta' Shift News Caroline Muscat referiet għat tliet ġurnalisti minn kmamar tal-aħbarijiet differenti li l-ħadd li għadda għamlu il-mistoqsija li xtaqu lill-Prim Ministru Robert Abela. Muscat tefed dubju fuq l-imparzjalità tal-ġurnalisti kien Kutajjar tal-Malta Daily u Janik Pax tal-Lafi Malta, filwaqt li tkazat li magħhom kien hemm il-ġurnalist Claudio Coleiro tal-Orizzont. Iħaddita bi kbira l wieħed mill-ġurnalisti staqsel il-Dr. Abela dwar dikjerazzjoni li għamel fuq il-ftuħ ta' inkjesti maġisterjali għabbażi ta' artikli skorretti fosthom ta' Shift News. Il-Prim Ministru qal li din ir-raġuni ta' riforma li se ssir biex il-qafas legali ma jkomplix jorbot idejn il-maġistrati meta jitresqu qudiemhom allegazzjonijiet li jinkitbu mingħajr ebda forma ta' prova. Għal din it-tweġiba Caroline Muscat marret fuq Facebook sfidat lill-Prim Ministru u għajritu bully. Muscat idik li fl-2016 telqet il-karriera tagħha biex issir campaign manager ta' Simon Busuttil, l-ex kap nazzjonalista li llum reġa' b'mod attiv fil-qofol ta' tmexxija tal-partit ma' Carol Aquilina, Jason Azzopardi u l-Aqda Repubblika. Din mhux l-ewwel darba li ġurnalisti indipendenti spiċċaw attakkati mill-fazzjoni estremista li qed tmexxi lill-Partit Nazzjonalista. F'Settembru tal-2023 l-għada li l-istess kien Kutajjar tal-Malta Daily kien intervista lill Prim Ministru f'Marsa Xlok, il-kap nazzjonalista Bernard Grech kien ħareġ jgħiru bħala mixtri. Mbagħad jiġi jgħidilna f'xi intervista li jkun xtara minn xi ħadd illi jkun sejf li jagħmel intervista miegħu. Bl-istess mod il-ħadd li għadda, il-Gazzetta Nazzjonalista Il-Mument ħarġet tattakka lill-kumpanija Elite Newspapers Limited li tippubblika il-gazzetti tat-Times. Il-Mument ħasset li għandha tikkummenta dwar diffikultajiet finanzjarji serji li skonti għandha Times u sansitra qalet li mistennija tbieħ il-post li topera minnu fl-imrieħel biex tkompli tfendi.